Il-Fondazzjoni Kenab tat donazzjoni ta' 100,000 euro lill-Kunsill għax-Xjenza u t-Teknoloġija bħala parti mill-fond ta' 5,300,000 euro li se jkunu għar-riċerka u l-innovazzjoni dwar il-pandemija. Dan il-fond li qed jitħaddem mill-Kunsill għax-Xjenza u t-Teknoloġija u l-Malta Enterprise għandu lan li ssir aktar riċerka dwar il-pandemija. Tajna il-weda bħala pajjiż, bħala Repubblika ta' Malta li inizjattivi li ikunu bdew mixjin il-qudiem permezz tal-fond li qed jamministra l-MCST jingħataw aktar għajnuna biex ikomplu jiżviluppaw mill-kuntatti mill-inizjattivi relatati max-xogħol tal-Kenab Foundation. Membru fil-Fondazzjoni Kenab, Nadine Castillo, qalet li bħala fondazzjoni taħdem sabiex tagħmel riċerka u taħdem organizzazzjonijiet barranin. Eventualment ikonna daw il-prodotti l-ġodda nistgħu ninvestu fihom u inkabru l-ekonomija bil-innovazzjonijiet li huma homegrown, l-innovazzjonijiet li huma Maltin u li nistgħu ninvestu f'Malta. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo qal kif dan il-fond huwa importanti għal viżjoni tal-Gvern fis-settur tar-riċerka u l-innovazzjoni. Ir-riċerka u l-innovazzjoni li huma tant importanti sabiex aħna nkomplu nsaħħu l-ekonomija ta' pajjiżna, niddiversifikaw l-ekonomija, noħolqu iżjed opportunitajiet ta' xogħol u minn dawn l-isfidi indawruhom f'opportunitajiet għal pajjiżna.